ninsab fil-libertà illi ngħid għaliex issa f'dawn il-mumenti tiġi release il-press release, il-President għadu kemm informani illi ħa il-parir tiegħi biex tingħata l-immunità ngħatat maħfra presidenzjali. Fiċ-ċirkustanzi fejn hemm talba pendenti għal maħfra presidenzjali oħra. Fiċ-ċirkostanzi fejn għaddejjin interrogazzjonijiet, jien naħseb l-aħjar ħaġa li din il-Kamra tagħmel anke minħabba li qiegħed nirriafferma l-impenn politiku tiegħi illi la darba tkun konkluża l-investigazzjoni mhux qed nara li ħaddum kif qed naraw l-affarijiet, kif qed nara l-affarijiet xhur jew ġimgħat imma kwistjoni ta' sigħat u tajjim illi immedjatament wara fl-ewwel seduta ta' wara jinku qed niġi nagħmel l-istqarrija tiegħi nagħmlu dibattitu f'din il-Kamra u jingħataw l-informazzjoni kollha u jkollna anke diskussjoni politika f'dan ir-rigward, Sur President. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.